fetħu b'mod uffiċjali l-applikazzjonijiet għal premju Anzjanità Attiva li għall-ewwel darba ser tkun qed tħejji 9 premjiet. L-avveniment annwali jirrikonoxxi l-ħidma ta' diversi anzjani li ta' kuljum jagħtu kontribut lis-soċjetà tagħna. Iċ-Chairman tal-Bord tal-Għażla, il-Professur Carmel Borg, saħaq li dawn il-premjijiet għandhom lan li juru l-anzjanità fil-milja tagħha. Sew nkun qegħdin nfittxu anzjani li huma attivi illum, attivi b'diversi mod, fil-kamp kulturali, fil-kamp sportiv, fil-kamp akademiku, fl-altruizmu tagħhom mela fil-kamp soċjali, f'dak li għandu x'jaqsam ma' relazzjonijiet. Mela dem mhuwiex premju li jippremja il-karriera, imma se jħares lejn anzjani illum u l-attività tagħhom. Fost il-premjijiet li se jingħataw din is-sena hemm il-premju għal koppja miż-żewġa, mudell ideali u anzjanità attiva fid-djar residenzjali fost oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u l-Persuni b'Diżabilità Silvio Parnis stqar li din is-sena l-anzjani kellhom sfida li ma bħala fid-dawl tal-pandemija, iżda wera s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li tul is-sena kienu bosta l-anzjani li ħarġu bidejat innovattivi biex iżommu lilhom infushom attivi. In-nominazzjonijiet jalqu fl-aħħar ta' Settembru, filwaqt li ċ-ċerimonja tal-premijiet se ssir xahar wara b'mod virtwali. L-applikazzjoni tista' tinkiseb mis-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u l-Persuni b'Diżabilità permezz ta' email jew mill-uffiċini tal-Kunsilli Lokali.